Investigazzjoni li saret mill-kandidat tal-Parlament Ewropew Peter Aġus sabet kif 9 minn 11 il-kumpanija li jipproduċu l-briks f'Malta m'għandhomx ir-rekwiżiti u l-livell meħtieġ kif hu stabbilit mill-liġi Ewropea. Il-liġi li daħlet fl-Ewropa fl-2013 li tipproteġi s-settur tal-kostruzzjoni tgħid li kull materjal bħal briks u travi irid jgħaddi minn ċerta testijiet u jkollu dak li hu magħruf bħala CE marking qabel jinbieħ. Minkejja li dan huwa obbligu għal kull kumpanija f'pajjiżi Ewropej, jidher li l-Gvern ftit li xejn lil produtturi Maltin ta' briks u materjali oħra biex jilħqu l-istandards Ewropej. Tant li fil-maġġoranza tal-kumpaniji li jipproduċu l-briks f'Malta m'għandhomx is-CE marking. Din l-investigazzjoni saret wara li rajna l-mewt taż-żagħżugħ ta' tifrik ta' sit ta' kostruzzjoni lura f'Diċembru. Iż-żagħżugħ Jean Paul Sofia. Peter Aġus qal kif diversi persuni f'dan is-settur li tkellmu miegħu qalu kif il-Gvern ma tal-ebda inċentiv jew appoġġ biex l-industrija Maltija tolli l-istandards tagħha ma' dak Ewropew. Permezz ta' stqarrija Peter Aġus qal li pajjiżna ddaħħal fl-Ewropa biex nakkwistaw id-drittijiet u s-sigurtà meħtieġa iżda l-Gvern mhux qed jagħmel il-parti tiegħu biex nieħdu d-drittijiet u l-benefiċċji tagħha. Din l-investigazzjoni li saret se tkun qed tingħata lis-Segretarjat tal-Inkjesta Pubblika b'rabta mal-każ ta' Jean Paul Sofia sabiex dan jidħol ukoll fir-rakkomandazzjonijiet tagħha l-bidliet meħtieġa f'pajjiżna.